Nselmu l-semmija tagħna dawk li segwu din is-sensiela mill-pjazza sa' Tsuntir bajt ngħidha di għaliex użajna l-pjazza u Tsuntir, ma kultant din ta' maġat u li qabattu fin-nofs, mhux suppost, no pjaċin mill-bidonet ħan insegwu il-għaliex il-programm huwa dak li fuq is-sija u dejjem nisibu xi ngħidu, ġifieri fil-fatt ħafna mis-semmija tagħna meta jkunu qed jinteressaw ruhom jgħidu li lanqas naf kif tar il-ħin, dak sinjal tajjeb. Mela, jina l-lum naturalment nafu suġġett, nizvolġu iktar tard fil-lokalità fejn sa' morru, u dejjem nieħu qawli ftit jew ix ikollu xaqsam mal-raħa, mal-belt, mas-subborg, mal-post lokalità li sa' nkunu nitkellmu fuq. Mela, il-qawl huwa kull kalanka port, issa, jifieri kull daħla baħar hija port. Nġu għal-lokalità li għazit, unfissu, għax il-qawl kultant l-idjomi titfissiru. Mela, infissi, kull port li fih il-bahar, u dan ikun maluċ mlaqid, kun kallu ċertu bajja fija, kolla xod. U għala hemm sinifikata, kull kalanka port ġifiri, kullħat qiegħed f'baħar wieħed, speċjalment dawk illi huma ansħa li jgħidu idejaqgħu kollox imbagħad. M'għandux xaqsa ma' suġġett u ma' lokalità ta' però jiena dejjem nsib l-iktar wieħed l-iktar qawl jew idjoma viċin ħafna. U allura li kelma bajja u port ħanieħdu l-port kbir, il-port tagħna sabiħ u nieqfu fejn il-baħar jidħol immewwex id-daħla tal-Kalkara. U għallum mela għanna suġġett huwa subborg nsejħu jien lokalità tal-Kalkara u biex nidiskutu nidħlu fil-qalba tal-istorja, id-drawiet, l-identità tal-Kalkara għandi miegħi l-Duncan Brinkat li għal-kemm nista' nsejħu żagħżugħ jien hekk fil-fatt ma huwa matur diġà fl-istorja u fir-riċerka f'din l-art mifruxa mill-bajja pittoreska sa fuq il-baħar tal-Port Kbir. U raħal biex ngħidu hekk jew sobborg insomma nafx fil-fatt diskutejna kux raħal jew sobborg. Nista' nkunu nista' nafu fid-diskussjoni li Merħba Duncan, ħadd pjaċir li ġejt. Nirringrazzja lilek Charles speċjalment tal-istedina, nsellem lis-semmija kollha li din jisimgħu dan il-programm ferm interessanti. Namlu minn kollu biex ikun interessanti, jibqa' dejjem interessanti. Jiena ħadd pjaċir li l-qajt l-istedina tiegħek għax inti nafek ħafna nafek għadek iżgħar milli inti diġà m'inti kbir. U dejjem kbirt intu kabbart l-esperjenza tiegħek. Allura ma jistax jonqos illi meta niġu għal post lokalità daħlu x'inhu jew belt, dejjem nipprova nfittex nies li huma adattati għal dak is-suġġett, għal dik l-istorja, għal dak il-drawiet. U allura biex ma nqogħdux u ma imparla waħdi, għax diġa għad bizzejjer, niġu mill-ewwel miegħek hawnhekk u nagħmlu d-daħla kif għandha tkun. Jiena l-Kalkara naf illi hemm l-otto tiegħu ismi mill-ġir, ġir ħadd ismi. U naturalment il-ġir jfisser li hemm Kalkara u l-Kalkara hija l-isem. Allura la semmiet il-Kalkara, u l-Kalkara fu x'inhi issa, Kalkara tal-ġir, ġeneralment. Kien hemm xi post, kien hemm xi lokalità li minn fejħa isem dan din il-Kalkara. Iva Charles, fil-fatt, kif qed tgħid tajjeb inti, il-motto tal-Kalkara huwa mill-ġir ismi, bil-Latin akalken omen, li minn hekk ġejja l-kelma Kalkara mbagħad li ġejja proprju minn dil-kelma Latina kalke li tfisser ġir prattikament. Iva, illum il-ġurnata m'hemmx Kalkara tal-ġir, imma qabel Kalkara kienet magħrufa proprju għal-ġir. Fil-fatt l-istoriku Gian Francisco Bella jgħid li fid-daħla tal-Kalkara kien isir il-ġir u bekk ħadet dan l-isem, tajjeb li ngħidu li l-iktar Kalkara magħrufa ġewwa l-Kalkara kienet propju fil-post fejn illum hemm il-Knisja Parrokjali. U minn hemmhekk jiġifieri qed nitkellmu fix-xatt tal-Kalkara f'Mistra Ħarċis of Gonzi llum il-ġurnata. Minn hemmhekk ħareġ propju anka l-arma tal-lokalità tal-Kalkara li għalkemm għandha d-dawra ħadra mad-dawra mejta huwa l-kulur ħanejdulu hekk tal-lokalità, hija skudett maqsum nofsu deb u nofsu ikħal bifjamma minn fuq l-ikħal tagħti għad-deb. L-ikħal li huwa l-baħar, sintendi tax-xatt, id-deb hija l-art tal-Kalkara
U l-fjamma hija propju sinjal li fuq l-art isir il-ġir għalfejn għax il-ġir isir propju bin-nar billi jkun hemm il-fornate di kalċina f'dak il-każ. U tajjeb ngħidu wkoll li din l-idea ta' fornate di kalċina fil-fatt il-kalkara tal-ġir tidher anke f'diversi mappep antiki fosthom anki waħda mill-iktar antiki li kienet saret minnelli ġewwa Venezja fejn hemmhekk tidher msemmija sew li f'dawn l-inħawl li iż-żmien kienu magħruf iktar bħala tas-Salvatur, iktar qudiem nitkellmu għalfejn, kienet tinsab din il-famuża kalkara tal-ġir. Ekku. Introduzzjoni fit-tul ħadd pjaċin nismajnu wkoll għaliex kemm kelli ħiel tagħha u kont nafa di tal-Knisja, ġifieri Knisja ġifu ma nitkellmu iktar qudiem. Għax qiegħda propju l-Knisja qiegħda tanna biex ngħidu hekk iż-żewġ naħat lejn l-Rinella u l-Kabuċċini. Ma palissa m'għandix it-televiżjoni hawnhekk ma kux tista' naraw eżattament xa. Però jiena dejjem nipprova meta jkolli lokalità nitkellmu fuqha, apparti milli nibdew bil-motto li sem minn fejn ġej, ma nipprova imur ukoll lura fi żmien. Għaliex Malta hija sinjura dak li hija arkeoloġija. L-arkeoloġija, il-kalkara, mis-sita fi żmien neolitiku, eċetera, eċetera. Diversi storiċi jaħsbu li l-kalkara kienet waħda mill-ewwel postijiet f'Malta li ġiet abitata. Nafu li l-Port il-Kbir dejjem kien xi ħaġa importanti ħafna għal gżejjer Maltin u tajjeb li ngħidu li l-ewwel żewġ daħliet tal-Port il-Kbir huma parti mill-kalkara, ġifieri id-daħla tal-Bajja Tarnella u d-daħla tal-kalkara. Bħala sejbiet neolitiċi u preistoriċi qatt ma nstabu eżattament fejn tidħol il-kalkara, biss madan kollu nstabu diversi affarijiet interessanti illi juruna li kien hemm xi mod ta' ċiviltà antika ħafna f'din il-lokalità. Waħda mill-affarijiet interessanti li nstabet kienet dak li aħna nistgħu ngħidulu ċippus, ngħidulu hekk. Ċippus hija dik isa kolonna. Isa kolonna preċiż. Dak forsi huma tal-istorja, kolonna b'ċertu ornamenti magħha. Eżattament, din nstabet fl-1830 instabed ġewwa dak iż-żmien kienet isiru xi tibdiliet Villa Bigi biex isir il-famuż sptar navali li mbagħad l-Ingliżi Villa Bigi ġabuha bħala sptar navali. U fit-tħaffir u fl-affarijiet li kienu isiru dakinhar kienu instabu żewġ kolonni Eġizzjani llum il-ġurnata jinsabu ġew il-Mużew Nazzjonali tal-Ingilterra. Iżda ma nifqux hemmhekk. Fil-fatt nistgħu ngħidu li prattikament f'żona fil-viċinanzi tal-kalkara, jiġifieri ħanejdu hekk fil-partijiet tal-aħħar tal-parroċċa, ferja magħrufa bħala ta' Santa Dominka, fis-snin 80 waqt li kienu qed jitħaffru jsiru l-pedamenti għal djar tal-gvern biex ngħidu hekk, instab ipoġġew Paleokristjan. Interessanti ħafna li fih kienu jinstabu eżattament taħt l-art li fih minn barra l-idea ta' katakombi konna nsibu wkoll imnaqqax fil-ħajt figura ta' dak li bl-Ingliż ngħidu orant figure, jiġifieri figura ta' xi alla. Li hija interessanti ħafna dik turina li f'dawk l-inħawi kien hemm ċiviltà li mhux biss kienet ċiviltà li qed tgħix hemmhekk, imma kienet anke qiegħda tipprattika xi tip ta' reliġjon. L-iktar tard imbagħad intużat mill-reliġjoni u ritwali naturalment ukoll. Preċiż. Daka jindikalna ħafna affarijiet fuq dawn l-inħawi tal-kalkara u jidher jiġifieri li il-post minn għalkemm ir-raħal bħala parroċċa milux daqstant li sar biss jidher li l-post kien ilu ntużat biex jgħixu n-nies fih għal diversi snin. Jien naħseb li għamilt l-introduzzjoni maħda ġib l-oħra kif jgħidu għandna ħafna ruxmata ta' mistoqsijiet għalik ta' dankin. Nammirak kif iżejjen il-kelma u tidħol fid-dettall, però naturalment il-programmu dak li hu li immexxu u jekk jista' jkun fil-qosor nagħtu t-tarif tagħna. Mela, u hawnhekk inti semmejt ġew bit-tawmieq pereżempju hija sinonu mal-kalkara. Hemm ukoll it-trunċiera, daw huma żewġ ismijiet li nixtieq titħaddet fuqhom. Bit-tawmieq fejn u fejn naħa ta' fejjed. Iva tajjeb. Kalkara żgur. Les intendi. Witawmieq huwa hija żona sħiħa jiġifieri kemm huwa magħruf għal diversi affarijiet, biss Witawmieq huwa wiet li jinsab bejn dik li hija l-Fortizza Rikazli min-naħa ta' wara
U dak li llum il-ġurnata hemm fil-fatt il-film studios fejn jiġifieri saru diversi films importanti. Ħafna nies. Rinella Film Studio. Eżatt, fil-fatt ħafna nies illum il-ġurnata. Li għandu x'ma l-baħar. Fil-fatt minħabba li hemmhekk hemm il-banjiet il-kbar prattikament ħafna nies żgur li għaddew minn hemm anke minħabba l-fatt li dal-aħħar anke sar żvilupp permezz ta' Smart City dawk in-naħat u jiġifieri f'dik iż-żona kollha magħrufa bħala Wied Ammieq. Għalfejn hija magħrufa Wied Ammieq. Ma' żmien fi żmien jiġifieri l-kavallieri dik kan bniet trunċiera f'dik l-inħawi propju biex isservi ta' diviża għad-daħla tal-port. Niftakru li dik l-inħawi hemmhekk dik il-peninsula hija l-ewwel peninsula li bija tidħol għall-port il-kbir. U trunċiera kienet isservi bħala fejna fin, tipprevedi ċerti attakki, insomma, kif ħafna drabi attakki sintendi bil-baħar dak iż-żmien u min irid jidħol il-port il-kbir bil-fors irid jgħaddi minn dawk l-inħawi. Jiġifieri għal daqstant daqskemm kienet importanti dik il-peninsula kollha kemm jiġifieri għall-port il-kbir żgur ma kienet importanti l-ebda peninsula oħra fejn jidħol difiża din nitkellmu hawnhekk. Iżda Wied Ammieq huwa magħruf għal ħaġa oħra importanti, jiġifieri il-famuż ċimiterju ta' Wied Ammieq. Fil-fatt kont niġi għalija ħafna nies jafu il-Kalkara ħafna aspetti, però l-iktar waħda li semmi huwa Wied Ammieq. Mbagħad għandna Bigi l-ġurnata nsemmuhom kollha daw. Għaliex hemmhekk ċimiterju li għandu storja u nixtieq telabora ftit fuqha. Iva, propju fl-1837 f'Malta faqet il-kolera u dina waslet intendi għal sfreġu sħiħ fil-popolazzjoni. Iżda waħda mill-ikbar sfreġi kbar li seħħew kienet propju f'dak li kien l-ospizju, jiġifieri il-famuż dar ta' xjuħ, dar tal-anzjani li kienet il-Furjana dak iż-żmien fejn dawna b'dispjaċir kbir l-anzjani li kien hemm bdew jieħdu l-pesta, bdew jieħdu l-kolera wieħed wara l-ieħor. In-nies li jaħdmu hemm u n-nies tad-dawra kollha beżgħu li din se tkompli tinfirex u ddeċidew li jaqbdu l-anzjani kollha kemm huma li kienu f'dik id-dar u proprju jitfgħuhom ġewwa l-Fortizza Rekazli li kienet imbeda mill-popolazzjoni ħanejdu hekk. Ġara li dawna ħalluhom hemmhekk, ġifieri wħud minnhom bdew imutu ftit, eċetera, eċetera. U ġiet ġis li propju jaqbduhom kollha f'salt mejtin jingħad li anke wħud minnhom kienu għadhom ħajjin jiġifieri u ġew mitfuna kollha f'Musgrave fossa komuni jiġifieri naqra iktar il-bogħod mill-Fortizza Rekazli propju f'Wied Ammieq f'di-żona li ngħidu. Dan kien fl-1837. Nibtet mbagħad devozzjoni kbira. Ġifieri xi nies jgħidu li kienu anke jgħaddu mill-inħawi u jisimgħu anke il-krib ta' dawn l-anzjani. Ħajjin fil-fatt. Eżatti. Sar monument żgħir hemmhekk, saret anke kappella hemmhekk u ma' żmien nibtet nistgħu ngħidu devozzjoni qawwija ħafna tant li bdew isiru l-pellegrinaġġi fl-ewwel ġimgħat ta' Novembru minn diversi postijiet ta' Malta kollha. Għax jgħidu li huma rwieħ tajba. Eżattament. Għandhom iktar biex ngħidu hekk qrib ħafna li jmorru l-ġenna u allura tal-pixi awtomatiku. Naturalment hawnhekk għandna ukoll għadna ċimiterju oħrajn, għandna jekk jgħidu Ġappuniż mnalija xek. U ċimiterji iktar wieħed militari. Ġifir dik l-erja kollha edha kważi tfakkar il-mejtin. Hija verità fil-fatt nistgħu ngħidu li l-Kalkara huwa l-iktar raħal f'Malta li għandu ċimiterji. Ta' Wied Ammieq waħed minnhom, ma kif semmejt inti hemm ċimiterji militari iktar minn wieħed għax fihom kienu jindifnu dawk is-soldati b'mod speċjali l-iktar dawk navali illi servew f'diversi gwerer fi żmien l-Imperu Ingliż fosthom l-ewwel gwerra dinjija pereżempju u hemm diversi barranin mitfuna hemmhekk. Kien hemm anke il-famuż sptar navali ta' Bigi li iktar qudiem se nitkellmu dwaru li anke kellu ċimiterju tiegħu. Fejn fih kienu jindifnu dawk il-persuni li kienu jaħdmu fis-servizz Ingliż li kienu jmutu waqt li qegħdin fl-istess sptar. Kien hemm anke sptar partikolari tal-Ġermaniżi li ma tantx intuża. Sptar interessanti, skużawni, ċimiterju interessanti ieħor huwa dak tal-Lut. Li dan jinsab il-Kalkara viċin il-Knisja Parrokjali preżenti fit-tela eżatti għal dik li Triq Irnella li huwa ċimiterju antik ħafna, ġifieri qed nitkellmu għall-1600-1700 fejn fih kienu jindifnu il-persuni Lut.
varjetà kbira ta' ċimiterji li jinsabu mal-inħawi kollha tal-Kalkara. Kważi il-reliġjon importanti, reliġjonijiet importanti. Għaxina forsi ma elaborax biżiet imma hemm żewġ ċimiterji tal-militar. Iva. Wieħed tal-protestanti, ieħor tal-sara kattoliċi. Eżatti, preċiżament. Daħħalna wkoll il-luti, kont nsejtu. Għandna millek qatt ma nista' ngħid li traskurajt tal-kelma, hemm li serija fl-istorja wkoll mhux ġabis. Illi min kien ikun attakkat bil-kolera u l-pesta, ġeneralment kienu jmorru f'dak li jgħidu l-isptar tal-Lazzaret f'Manuel Island. Inti qed issemmi, qed mmur lura fuq dak li qed Iva. Inti qed issemmi illi mill-ospiċju tal-Furjana ġew trasferiti għal Rikasli. Iva. U allura jisemma il-ċimiteru ta' Witam. Eżattament. Ġifiri, li kienet ċaħġa, forsi bat wara jew qabel, għax niftakar fl-istoria fil-fat. Fl-1813, faqet pesta li ħasdet Malta kollha. Iva. Kienem post wieħed Malta li għal-isla ma daħlitx hemmhekk. U temmu kol rikordi tal-Madonna msemmija tan-nofs, ringrazzjament, u għeda mill-bambina u r-redentu jħorġu mux sena, pero Malta kollha speċjalment ħal-ormi. Dizastru sieħ. Imma ejja nieqfu fuq traċeti. U nibdew. Bżajiet ewlenin, semmejt il-Forti Rikasli, per esempio, naturalment hemm storja tiegħu wkoll. Hemm storja kbira. Irridu nifhmu li dik il-post tal-ewwel daħla tal-Port il-Kbir, id-daħla Tarnella, naċċenna ħaġa żejra interessanti, il-kelma Arnella xi tfisser. Il-kelma Arnella huwa l-fatt li ġejja mill-kelma Tarjana Arenella. Arenella jiġifieri arena żejra. Minħabba xiex, minħabba l-fatt li il-bajja hija magħmula fin-nofs stont minn nifisha. Iżda kienet arena fil-veru sens tal-kelma. Arena tal-baħar. Mhux biss, imma sintendek tiġi. Għax kif tiġi. Imma kienet ukoll arena fis-sens illi fejn illum il-ġurnata hemm il-famuż Forti Rikasli u hekk issa nitkellmu dwaru, hemmhekk kien magħruf bħala Punta delle Forche. Għalfejn għax hemmhekk kienu jagħtaw il-forka. U kien jagħtaw il-forka b'mod speċjali meta jkunu xi furbani jew tip ta' baħrin illi kienu qed jagħmlu xi ħaġa. Fejn hawnhekk kienu jqeduhom propju mal-asta fil-bidu ta' fejn hemm il-Forti Rikasli, fil-bidu tal-peninsula, biex min ikun dieħel fil-Port il-Kbir, propju jara din il-ħaġa qudiemu u jibża jidħol u jitlaq lem. Hemmhekk fil-fatt ma' żmien inbena forti żgħir, torri żgħir hemmhekk fl-istess żona, iżda mbagħad ġie deċiż illi iktar il-qudiem fi żmien il-Kavallieri sintendi li timbena fortizza kbira. U imbinit il-famuża fortizza Forti Rikasli. Issemmet Rikasli propju għal-kavallier Giovanni Rikasli, illi dan tant kien jemmen f'din l-avventura l-ġdida tal-ordni li jimbena din il-fortizza fil-bidu tal-Port il-Kbir, illi ddeċida li joħroġ xi flus minn butu biex tkun tista' timbena din il-fortizza. Ma kinux biżejjed, sintendi, il-kavallieri kellhom jagħmlu tajjeb biex tkompli tinbena din il-fortizza. Iżda l-imbagħad ġo fija nsibu diversi affarijiet interessanti. Fosthom irid insemmi anki l-kappella interessanti ħafna li hija l-kappella ta' San Nikola, u barra minn hekk kien hemm anke postijiet fejn wieħed jgħix, jiġifieri anke seta' ċertu kavallieri kienu jgħixu ġo fih. Hemm nistgħu ngħidu pjazza kbira ħafna ġo fih, tanti kbira li diversi films importanti ħafna madwar id-dinja nħadmu ġo fiha, ġo din il-pjazza li ġara Forti Sant'Irmu wkoll. Preċiż. Posti storiċi li joffru aspett storiku fl-istess ħin li jkomplu jżejnu l-film, mhux veru. Semmejt li Kappella San Nikola, ma nafx kux qed ngħid tajjeb il-Rikasli imbena taħt il-Gran Mostru Nikol Cotoner. Eżattament. Dak ġer kellu manija li kull fejn imur u fejn jagħti l-impronta tiegħu biex jibni x'imkien jagħmel kappella u għal-qaddistismu. Fil-fatt fil-Kalkara m'hemmx xi devozzjoni San Nikola, imma semmi għal San Nikola sintendi għax ridaw. Ġifieri u għalik ġiet nsemmi għalih. Hawnhekk inselmu wkoll il-ħabib tagħna Siġġuin li ħodu pjaċir jisimgħu l-isem San Nikola. Fil-fatt l-ewwel programm fis-sensiela kien fuq Siġġuin. Mela, inkomplu x'naħseb tajtlek ir-rankatura, imma xtaqtek forsi telabra wkoll illi barra li qed insommu dak l-inħawi, x'isommu bat niżlu iktar l-isfel. Mek hemm ukoll hemm il-breakwater. Il-breakwater hija binja biex ngħidu hekk storiku wkoll illi serva biex jilqa' il-maltempati li kienu jitlu
fil-port naturalment bil-Grigalati u mbena fi żmien l-Ingliżi u xek. Eżattament, dak inbena fi żmien l-Ingliżi fil-bidu ta' l-1900. Tajjeb li ngħidu illi kif qegħdin ngħidu, ġifieri il-fatt li inti għandek peninsula importanti ħafna li hija l-peninsula ta' Rikasoli, li hija l-ewwel peninsula ta' kif tidħol il-Port il-Kbir, kien importanti ħafna li jkun hemm breakwater hemmhekk. U fil-fatt l-Ingliżi kienu ddeċidew li jagħmlu dan il-breakwater propju biex jilqa' l-maltempati kif qed tajjeb inti, imma anki biex il-Port il-Kbir id-daħla tiegħu tkun ħafna iktar kennija mill-maltempati b'mod speċjali u l-irjieħ kbar li ħafna drabi jorqtu l-gżejjer Maltin minħabba li hija gżira żgħira. U qed insemmu breakwater x'drieħ minnhom ma huwiex mill-Kalkara. Eżattament. U n-naħa l-oħra. In-naħa l-oħra minnaħa tal-belt. Mal-belt, mal-Valletta u jiġi taħt Forti Sant'Irmo. Eżatti. Mela, jiena kif jafu s-semmija tagħna meta d-diskussjoni tilħaq ċerta importanza u anki ċertu dettalji stejjer u dati, nipprovaw nwaqfu ftit ir-rankatura tal-mistieden tagħna biex ikunu nistgħu nitfgħu wkoll ftit mużika li tikkomplementa wkoll kważi mhux kull darba, però ħafna drabi jkunu li mużika nadattata għal programm. U meta ġejt biex inqalleb mill-librerija tiegħi f'għand id-diski sibt compact disc twil ħafna kompożizzjoni ta' wieħed mill-Kalkara, allura tħanna suġġett hawnhekk. Manuel Qasa, ħabib tiegħek ukoll naturalment dan kien għax minn pajjiżek ukoll. U li kien batli mill-Awstralja jisimha Maltese Traditional Melodies. Allura adattajt ukoll għall-programm tal-lum, nagħmlu xejn ta' intervall u nisimgħu propju dak li batli waħda mill-silta żgħira di ta' silta illi nisima hawnhekk fil-ħanut ta' Dwinu, msejżbal, u xek. Ekku. Nistiftakru da, taf minu? Le, ma niftakrux. Għaxew ikbar minn dak. Ħan nisimaw, mbagħad inkomplu d-diskussjoni tagħna.
Mela, hemmhekk smajna silta mużikali mill-ħabib tagħna ta' tnej fil-fatt, u nafu iktar minnu għaxi kimar minnek, l-ankedin, Manuel Qasa li għet l-Australian salmula unnek ma jikorrespondi mi għat ġamil ħafna ġit anki ixerret il-kultura Maltija fejqiet l-Australia. U infakru l-semmija ta' nasamlu suġġeriment, rimarka fil-fatt, għalli meta press il-program għatwil, fuq sija kwart kważi, kultant wieħed isemmi il-post, il-lokalità, l-belt jew raħal li nkunu qegħdin nsemmu niddiskutu il-Kalkara. Il-Kalkara illi waħda mill-postijiet għal-qalbi ħafna, għax għamil xisbin nallem l-skola hemmhekk u kien sellim l-ek-studenti tiegħi u għandi nanti wkoll minn hemmhekk. U tallimt ħafna stejjer minn meta kienet rakkontali kont imur ġemment meta kont żgħir fil-vakanzi ta' seħ. Mela, biex ma nkomplix nitkellem waħdi. Is-Sentinella u Rinella Movie ġa semminihom fil-fatt għax għandim nisra hawnhekk. Żewġ forti jiżu, Forti Salvatur u l-Forti Santo Rocco. U jgħid ċaġa fuq. Iva, l-ewwel nistajjeb li ngħidu iktar qudiem se nitkellmu wkoll dwarha il-Kappella tas Santismu Salvatur. Li dika inbniet il-Kalkara żmien ħafna twil ilu u minna l-inħawi fil-fatt kellhom dal-famuż isem bħala iż-żona ta' Salvatur. U b'din l-idea fil-fatt iktar qudiem fi żmien il-Kavallieri jiġifieri imbena dal-famuż Forti Salvatur illi imbena mill-Grammastru Manuel fl-1724 u prattikament imbena bl-idea li taħtu ikollu il-bidu tal-Port il-Kbir u kun jista' jservi ta' difiża għal Port il-Kbir għad-daħla tal-Kalkara fl-aħħar tal-ġurnata hemmhekk. Il-forti huwa kbir u ftit li xejn intuża għal dak li kien fil-verità sar. Qiegħed fid-daħla. Qiegħed fil-bidu. Fil-bidu, jiġifieri eżatti. Dak li inti sejjer lejn tal-ħawli naħa preċiż, jiġifieri hemm il-mina tal-Kalkara, kulħadd jaf fejn il-mina tal-Kalkara, taqbes ftit kemm il-mina u hemmhekk issib dal-famuż Forti Salvatur. Fi żmien Ingliżi hemmhekk kien jintuża bħala riformatorju. U kien hemm manka skola ġo fih, jiġifieri, u kien tiġi mal manka l-mużika ġo fih, jiġifieri kien xi ħaġa interessanti ħafna. Illum il-ġurnata sfortunatament huwa meta kont żgħar jien, għax kont daqsxejn qareb ukoll ta' tad-dar kien jgħidu hekk tkun hemm qareb noħdok is-Salvatur. Jiġifieri hemmhekk kien hemm post ta' penitenza, riforma ta' tfal. Riformatorju, il-kelma hija nużaw il-kelma riformatorju, fil-verità kien sostitut ta' tfal u kien post fejn wieħed kien jitfa' anke ċertu tfal imqarbin iva. L-idea kienet imma li dawn kienu jintaw it-talim, l-edukazzjoni, ġifieri, u anke kif semmejt l-ewwel edukazzjoni bħal edukazzjoni mużikali, dat tip ta' edukazzjoni biex forsi dawn it-tfal forsi jaqbdu rotta naqra ħjar milli jkunu jittelgħu irġiel. Eżatt, forsi. Imma dik kienet daħlet di speċi ta' speċi il-kelma Salvatur kienet sinonima ma xi ħaġa negattiva. Speċjalment fuq it-tfal. Mela, semmit ukoll nsemmu aħna il-Forti Santo Rocco, inti semmejt hemm triq ukoll msemmija l-Kalkara. Eżattament. Tajjeb li ngħidu li Forti Santo Rocco jinsab naqra iktar il fuq minn Witammiq. Ġifieri nitkellmu li għandna Witammiq, għandna dawk li huma il-film studios u iktar il fuq hemm il-Forti Santo Rocco. Dan l-istess dan inbena fi żmien il-Kavallier għalkemm intuża ħafna iżjed minn żmien l-Ingliżi u qiegħed propju biex jassess dik iż-żona partikolari li tkun tagħti għal bidu tar-Rikazli. Għamel żmien sew jintuża għal fiċilitajiet tal-films l-lum il-ġurnata ġviri, kifet anka dan il-forti ma tantx intuża ħafna fejn jidħol id-difiża tal-Gżejjer Maltin minħabba l-fatt li għal ħafna affarijiet fejn jidħlu il-Kavallier għamlu difiża kbira wara l-assedju li fil-verità kważi xejn ma ntużat mbagħad jiġifieri dak li kien ġara. Viċin imma tajjeb ngħidu Forti Santo Rocco jinsab ukoll dak li huwa magħruf bħala Forti Rinella. Li huwa forti ta' żmien l-Ingliżi dana fejn fih insibu l-famuż kanun kbir illum il-ġurnata huwa miftuħ anke għall-pubbliku huwa post interessanti ħafna li fih jiġifieri l-Ingliżi bdew jużawh propju biex jiddefendu wkoll min-naħa tagħhom id-daħla tal-Port il-Kbir. Jiġifieri wieħed tajjeb li jgħid illi pratikament bil-ponta tal-Forti Rikazli sa fejn illum hemm Smart City pratikament għal żmien twil kien iservi bħala waħda mill-ikbar difiżi għal-Gżejjer Maltin, għad-daħla tal-Port il-Kbir. Mela, jiena għaddi Santo Rocco dejjem nassoċjah protettur
ta' mart li tieħ, speċjalment il-pesta. Fil-fatt iġibu anke l-kelb tilaqlu l-ferita figurattiva. Allura qed ngħid, feres li tisemmejt ħafna okkażjonijiet u inċidenti fejn il-pesta attakkat naturalment kien hemm it-tfin ukoll jista' jkun li l-forti ġi msemmi ma nafx nidħollu daqsxejn ġewwa fjari. Illi jista' jsemmew mħabba l-frekwenza ta' din il-marda u anke l-post fejn kienu jmorru ħallu memutu fil-fall. Le, eżattament, għanna mir-riċerka li saret, jiġifieri, hemm ċertu qaddisin li semmew il-Kalkara li ftit nafu kif daħlet din id-devozzjoni l fostum Santo Rocco kif semmet. Fil-fatt nsemmu Santa Liberata iktar qudiem. Santa Liberata nsemmuha. Da meta niġu fuq il-knejjes, imma qabel ma niġu fuq il-knejjes. Pers li qegħdin u dejjem lej żmien tal-lum ngħidu baqgħna ta' biex ngħaddu biex nixwa żmien tal-lum. Però sammordu naqdu l-qadim ma' ġdid. U hawnhekk se tidħol Villa Bigi li għadek semmejt u l-iżvilupp li sar dal-aħħar u l-esplora u kulħadd jaf. Jina dal-aħħar kont kelli l-okkażjoni mur hemmhekk u skantajt bil-bidla li kien hemm aġġornament ta' żmien tal-lum dak id-dawl fil-għaxijiet faċċata tal-port. Hija xi ħaġa li tappartieni lill-istorja fl-istess imlibsa biż-żmien tal-lum. Il-tieni peniżola ta' Kalkara kienet magħrufa diġà għedna bħala l-Peniżola ta' Salvatur. Għalfejn għax jingħad li qabel l-1487 inbniet il-Kappella ta' Santissimo Salvatur hemmhekk li kellha benefiċjat kbir u li madwara imbnew diversi irċieset, kien hemm il-diversi għaliqi u kien hemm speċi komunità ta' nies jgħixu hemmhekk. Propju fl-1650 il-Priur fra Giovanni Bigi li kien kavallier ħares lejn din iż-żona u ddeċieda li propju fil-ponta ta' din il-peninsula jibni il-villa tiegħu. Villa mill-isbaħ, Villa Biki, li kienet pratikament taħta iġġib il-port il-kbir kollu. Nistgħu nimmaġinaw dak iż-żmien massiċċa kbira, erja kbira ħafna eżatti. Tantu hekk li Fra Giovanni Bigi ddeċieda li anki iwaqqa l-Kappella ta' Salvatur u jerġa' jibni kappella oħra ġdida taħt id-disin ta' Lorenzo Gafà propju biex l-erja kollha kemm tiġi tal-istess villa, tal-istess priur. Fija fil-fatt l-istess Fra Giovanni Bigi ġi mitfun f'din l-istess kappella, għatem monument sal-lum il-ġurnata ġo fija, ġifiri mezzobus temmek, propju u ħaxsib it-tfin, eccetera, Fra Mario Bigi li kien jiġi neputieħ. Tajjeb ngħidu li din il-famuża Villa Bigi ospitat ħafna u ħafna nies differenti. Ġifieri kellna sapapiet li daħlu ġo fija u anka raqdu ġo fija. Ma sarux papiet. Sintendi dak iż-żmien. U anki jingħad li anka Napoleon għamel xi ġranet li raqat hemmhekk ġewwa fija. Jaf jażilhom, Vedu ta' bħaddi tal-port, għalkemm hu raqat jgħidu għam żmien il-belt fejn il-palazz. Li interessanti mbagħad dwar Villa Bigi hija li imbagħad lejn l-aħħar żmien tal-kavallieri meta mietet id-dinastija Bigi, dan bdiet tintiret mill-kavallieri ġifieri xħallija bħala legat lill-ordni. Umbat kif ġew il-Franċiżi sindan spiċċat tal-istat ħanejdu hekk fi żmien Franċiżi u fi żmien l-Ingliżi fil-fatt spiċċat taħt l-Ingliżi. L-Ingliżi indunaw li hemm potenzjal qawwi fiha, potenzjal li jagħmluha bħala sptar navali. U fil-fatt dina bdew ftit għas-snin tal-1830 diġà aċċennajna d-data meta kienu nstabu dawk iċ-ċippus, beda proġett qawwi hemmhekk kbir li kien propju dak illi din iż-żona tiġi trasformata kollha kemm hi fi sptar navali. U saru ħafna alterazzjonijiet fl-istess għalkemm il-villa Freżari, il-villa tan-nofs biex ngħidu hekk baqgħet kif inhi. Imbnew dawk li jisejħu wings, jiġifieri differenti li kienu pratikament blokki differenti għal ferat eżatti għal tip ta' mart differenti, bdew isiru l-operazzjonijiet, imbnew anke dawk li jisejħu merit quarters, jiġifieri postijiet fejn jgħixu dawk it-tobba u nfermiera Angliżi li kienu jiġu minn hemmhekk. Immensità għandek fejn timra ħajnejk. Kien jibqa' sejjer propju sa fejn illum hemm il-Kappella tas Salvatur, wieħed illum il-ġurnata ma jistax jara kollox, jiġifieri triq li llum hemm tgħaddi taħt Bigi ma kienx teżisti hemmhekk kienet kollha kemm hi. Imbena wkoll u din interessanti ħafna lift. Dak li aħna ngħidulu kott lift propju biex
persuni li kienu jinsabu baħrin u ma xinuma kienu jinsabu morda jew għandhom bżonn xi tip ta' kura fuq bastimenti kienu jinżlu l-art u jittellaw bil-lift mill-Bigi Rocks, mill-blat ta' Bigi, għal fuq l-isptar ta' Bigi. Nistgħu ngħidu li kienet invenzjonijiet dak iż-żmien veru interessanti. Bil-lift kollox. Tajjeb li ngħidu l-lum il-ġurnata għamel żmien kemm xejn abbandonat, għamel żmien parti minnu servizz ta' skola, l-lum ġurnata parti minnu jinsab taħt Heritage Malta u fih isir ir-restawr ta' diversi artefatti interessanti storiċi. U parti importanti ħafna li nfetħed dan l-aħħarija propju l-Esplora li huwa ċentru interattiv ta' xjenza li nistgħu neġu ta' anzi dera interessanti ħafna li din iż-żona li għamlet ħafna żmien mitluqa. Fil-fatt ġieli jkun hemm xi ġranet li jistgħu jmorru jarawh viżitaturi. Naċċertaw li s-semija tagħna minn imur hemmhekk intilef hemm tant affarijiet tara u tant imponenti, apparti mill-vedur tal-li tara minn hemm fuq tara l-port kbir bil-belt faċċata. Referenza li qed tgħid int, Bigi mela kien l-isptar navali għan-Navy Ingliża li kienet bil-kwantità bil-bastimenti li kollu bil-mart kollox li kulħadd taddemulla ħaw kif jgħidu wkoll. U imtarfhom mbagħad kien hemm l-isptar għall-soldati. Iva. Kienu Malta kien mimlija. Eżatt. Mimlija bil-soldati u l-Bahrin. Mela, ma Bigi li kienet Villa Bigi l-lum ġiet bl-Esplora u komplement ta' l-ibsa ġdida. Hemm ukoll Villa Bigi, Villa Portelli, skużi, Villa Portelli. Iva, Villa Portelli hija villa oħra li hija viċin ħafna Villa Bigi li dina fil-fatt kienet inbniet minn Ser Agostino Portelli li dak iż-żmien kien jgħix il-Belt. Kien ra li hemm problemi meta ġew il-Franċiżi u ddeċieda li jibni villa u fil-Kalkara, fil-viċinanzi ta' Villa Bigi dak iż-żmien kienet teżistu fil-viċinanzi wkoll tal-istess kappella ta' Santissimo Salvatur. Din il-villa kien jgħix ġo fiha ma' żmien iżda fi żmien l-Ingliżi kellha importanza ħafna għax kien jgħix ġo fiha dak li aħna konna ngħidu l-ammiral. U hawnhekk fejn wieħed allura jibda mal-ewwel jinduna illi il-Kalkara kellha ħanejdu hekk għaqda sħiħa mal-Imperu Ingliż. Kellek l-idea tal-isptar navali, kellek l-idea ta' Villa Portelli fejn kien jgħix l-ammiral, tajb li ngħidu li dawn il-persuni fosthom anke l-ammirali flag officer. Dawna kienu jitħaltu mal-Kalkariżi u kien hemm nistgħu ngħidu biberja kbira. Fil-fatt diversi anka Kalkariżi b'nostalġija kbira jgħidu li huma kien ikollhom servizz tas-saħħa mill-aqwa. Għalfejn għax kienu jdaħluhom anka ġo dan l-isptar ta' Bigi li ma kienx għal Maltin. Eżatt. Dik kienet ħaġa interessanti ħafna ġifieri. Villa Portelli l-lum ġurnata għadha hemmhekk ġiet restawrata ftit ta' żmien ilu wkoll u qed tintuża mill-Lemcast bħala il-post fejn wieħed jistudja fejn jidħlu il-servizzi navali, ġifiri għal-piloti, fej jidħol, xorta bqajna fej jidħol il-marittimu ħanejdu. Mela, ħannam l-intervallu, d-dru mux mużikali, ma kif jafu s-semija tagħna hawnhekk jiena nħobb indaħħal il-Malti wkoll, l-lingwa li nħobbu nitkellmu u suppost nitkellmu kollha, burin biha, u għallha minn frak ma nagħmlu grammatika u noqgħod nispjegaw il-regoli. Xi ħaġa interessanti u pjaċevoli. Għandha pereżempju tasima semmejta għara fil-kelma. Mela, u dejjem nippruvaw nżawwiġha kif jgħidu ma' suġġett li qegħdin ngħidu. Kalkara mal-baħar, allura l-assam mal-baħar se noħorġu kelma. U minna joħorġu iktar udjom, per eżempju, il-baħar ngħidu arax għala l-baħar. U ngħidu għal xi ħadd li ma konniex nistennew. Issa, mill-kelma baħar nistgħu nagħtu turruni ta' kliem ieħor idjomi, ma daħan ħalli għalikom tabla xi moħħkom biex fl-aħħar tal-programm ngħidu dak li għandna ngħidu x'ħareġ u nara naqblux ma' dak li ħriġtu intom. Mela, qegħdin hawnhekk kif għandna kemat il-programm dwar Kalkara, mi għandi il-Dan kien brinkat li huwa studju tal-istorja, qed huwa pjaċir nisimgħu u intom, naturalment qed pjaċir ukoll tisimgħu kemm jidħol fid-dettall fuq l-istorja. Wara illi rajna l-parti ta' Zzuntir, tal-pjazza, tal-pjazza, issa nitlu għal-Zzuntir, il-pjazza ġun, dak li jgħidu l-ħajja ċivika, l-istorja kif imbniet, issa nitelaw fuq il-Zzuntir. U Zzuntir ma jfissirx li literalment fuq il-Zzuntir, ma ħanieħdu l-Knisja parrokjali, li ġa semmejt ta' qabel gwerra, il-ġrajiet, kif saret parroċċa u dik tal-lum.
Mistoqsija twila di daċxie. Iva, hemm ħafna xi Bid-dettalji. Nistgħu nagħtu ħafna dettalji. Il-Kalkara kif diġà għedna kien raħal li beda ikun imdawwar madwar din famuża kappella ta' Santissimo Salvatur. U ġara propju li meta kien hemm rettur fiha Dun Giuseppe Azzopardi, dan xtaq li l-Kalkara issir parroċċa għalfejn għax il-popolazzjoni ta' Kalkara kienet kbira biżejjed biex tkun parroċċa u kienet ilha kbira biżejjed biex tkun parroċċa. Kellek diversità ta' postijiet il fuq l-isfel. Eżatti, ġifieri mhux biex ta' mad-dawla ma mifruxa. Eżattament. U fil-fatt dan flimkien ma' negozjant Fortunato Golija, dan negozjant iddeċida li kellu biċċart fil-Kalkara u xtaq jirregala u regala propju għamel rikors il-Kurja fl-1984 biex fuq għadin timbena knisja. U fil-fatt sar kumitat u bdiet timbena din il-knisja fl-1890 fit-22 ta' Ġunju fil-fatt fejn qiegħdet l-ewwel ġebla. Din il-knisja sar diversi opri fiha sakemm finalment ġiet miftuħ uffiċjalment meta l-Kalkara saret parroċċa b'digriet tal-10 ta' Diċembru 1897. U ħarġet mill-Birgu. Ħarġet mill-parroċċa tal-Birgu, imma tajjeb li ngħidu li l-parroċċa tal-Birgu ma xtaqitx li l-Kalkara tkun parroċċa għalija, propju minħabba l-fatt kif diġà qed li l-Kalkara bdiet tikber, kien hemm il-Kappella tas-Salvatur bil-benefiċċjat tagħha u dawn l-affarijiet kollha waslu biex imbagħad il-Kalkara speċi ħadet l-awtonomija kollha kemm hu tagħha. Il-Knisja dik li aħna nsejħula l-Antika, ħafna nies ma jkunux jafu x'jiġifieri l-Knisja Antika. Il-Knisja Antika imbniet f'nofs dik li hija triq Irnella, jiġifieri l-iktar triq antika li hemm fil-Kalkara. Dina kienet knisja sabiħa, b'mod speċjali fejn jidħol l-ornat tal-ġebla, ħafna skultura u fiha kienu saru diversi opri. Kienu saru diversi pitturi importanti fosthom insemmi l-pittura titolari ta' San Giuseppe li kienet impittra minn Giuseppe Calì. Pitturi oħra interessanti nistgħu nsemmu pereżempju il-famuż artalu l-pittura ta' San Filip ta' Ġira, interessanti dan kien ingħata. Tal-Azzurru Pisani. Eżattament, dak huwa fil-fatt jingħat li huwa l-kapolavur tiegħu tal-Azzurru Pisani. Mhux qiegħed ħasabux dan. Le, ma ħassebux inkollu tara pitturi tiegħu fil-fatt. Imma li ġara kien il-bennejja tal-Knisja l-Antika li kienu l-aħwaċilja kienu minn ħażebbuċ u ddeċidew li meta jlestibnu kollha kommissjonaw da u kommissjonaw kapolavur ħanidu hekk. Din il-Knisja nsibu diversi pitturi oħra interessanti. L-ewwel statwa ta' San Giuseppe saret fit-terrakotta u saret minn Etienne Puccini, Franċiż, u ġiet tal-ewwel festa tal-1998, iktar il-qudiem mbagħad ġie deċiż li din tinbidel u saret oħra propju xogħol Wistin Camilleri fl-1921. Ta' min isemmi diversi opri sbieħ li kien hemm f'din il-Knisja fosthom il-pulptu kollu tal-injam maħdum minn Giuseppe Gonzi, artal maġġur mill-Isbaħ u artali kollha tal-Irħam u anke l-organi mill-Isbaħ. Ħani qafem rigward il-Knisja l-Antika, x'ġara sfortunatament fl-10 ta' April 1942 bomba direct hit kisret din il-Knisja minn fuq s'isfel. Kważi kollha, imma l-Kalkara, eżattament, imma l-Kalkara nistgħu ngħidu li kienet l-ar post li ntlaqat għax il-Knisja ntilfet kollha kemm hi, kull ma kienet fadal f'postu kien biss il-Kamp Nar li wkoll kellu konsentura daqs dinja. Il-pitturi kollha ġew salvati għalfejn għax kienu ttieħdu għawdex minn Monsignor Gonzi li huwa mill-Kalkara iktar il qudiem nitkellmu dwar wex ħafna snin il-Kalkara kien isqof ta' għawdex u ddeċieda li jieħu l-pittura għandu. Biss intilfu nistgħu ngħidu l-opri kważi kollha li kien hemm bil-vara titolari b'kollox. Nistgħu biss nimmaġinaw x'ġara dak iż-żmien. Knisja l-ġdida ġi kappillan il-Kalkara Monsignor Carmelo Xwiereb li wara sar vigarju. Li wara sar vigarju eżattament li ddeċieda li timbena knisja ġdida u propju wara l-gwerra bdiet timbena din il-knisja li mbagħad iktar il-qudiem imbniet nistgħu ngħidu fi ftit żmien, jiġifieri minħabba anke l-Kalkariżi li bdew jagħtu mhux biss donazzjonijiet imma bdew jaħdmu anke ġewwa fiha u fil-fatt wara li tpoġġiet l-ewwel ġebra fl-1946 dbirket solennement fl-1952 u anke ġiet konsagrata sentejn wara. Il-vara ġdida titolari ta' San Giuseppe inġiebet fl-1948 minn Bolzano l-Italja minn Ferdinando Stufleser. Naturalment ħan konkludi fuq di b'nota li kulħadd jafa di. Kien hemm lit moħbija tal-Arċisqof Michael Gonzi u inti għatlihom il-Kalkara u ħadha. Knisja sabiħa, naħseb l-iktar knisja imponenti li mbniet wara l-gwerra.
Eżattament, f'dakka kien id-diskors anka tal-kardinal li kien ġi biex jara din il-Knisja ġifieri fi żmien l-isqof Monsignor Gonzi u propju dak li kien intqal. Monsignor Gonzi l-oli tagħha jiġifieri. Tħaddan ix-xatt. Eżattament, disin tajjeb ngħidu għeta Vincenzo Bonello bħala arkitett kien hemm mbagħad Giuseppe D'Amato s'intendi dak iż-żmien. Mela laqbadna fuq il-knejjes, nista' nsemmu knejjes oħra li hemm il-Kalkara, dik li msemmija ta' Santa Liberata li għallu fil-fattija titula Santa Barbara fil-fatt. U l-kunvent tal-Patrit Kabuċini, hemm il-famuż ukoll mill-famuża devoċju ta' San Ġuda minn hemm. Eżatt, sa San Ġuda tad-dew. Kompli jina ftaħtlek il-bib. Iva, dan huwa kunvent u knisja li nbnew dak iż-żmien kienu fuori l-Emura, jiġifieri barra mis-swar tal-belt tal-Birgu, inbnew fl-arja magħrufa bħala tal-Ażżieli fejn hemm ukoll il-knisja knisja parrokjali illum il-ġurnata mibnija. Tal-Ażżieli ħaġa żgħira xtaqt ngħid, tal-Ażżieli minħabba l-fatt li mill-Knisja tas Santissimo Salvatur fil-festa tas-Sitta ta' Awwissu kien jitqassam mill-famuż ħobs Ażżieli. L-Ażżiela li kien jingħata lil kulħadd. U hemmhekk għalhekk dik iż-żona kienet magħrufa bħala tal-Ażżieli. Issa, tajb ngħidu li fil-fatt il-kunvent nistgħu ngħidu li infetaħ fl-1736 fejn hemmhekk saret purċissjoni mill-Knisja tal-Nunzjata tal-Birgu propju għal dan il-post u iktar tard mal-bini tal-istess kunvent nistgħu ngħidu li nbniet ukoll il-Knisja. Kif semmejt tajjeb inti, il-Knisja dedikata lil Santa Barbara. Iżda, ma' żmien kien inġib korp sant ta' Santa Liberata li ħad devozzjoni kbira ħafna. Dana kien inġib korp sant kienet saret purċissjoni mill-Lisba, jiġifieri, jingħad jiġifieri ma ġbinx kien hemm tan-nies, festi kbar, u baqgħet id-devozzjoni sallum il-ġurnata, il-famuża devozzjoni anke festa ta' Santa Barbara. Kif semmejt inti mbagħad hemm devozzjonijiet lejn San Ġuda tad-Dew li hemm statwa sabiħa ħafna minn Lecce fl-istess knisja. Hija knisja mill-isbaħ tajjeb ngħidu l-art tal-Maġur u l-prospettiva, l-art tal-Maġur illum il-ġurnata m'għadux hemm. Imma l-prospettiva għadha hemm ta' Karapepkja nistgħu ngħidu xi ħaġa mill-isbaħ. Naf li Kabuċini l-patrijiet dejjem jiblu post li jgħidulu isu eremitaġġ mal-bot mill-ħamba tal-ibliet. U l-verament għed nsemmu l-Knisja tal-Kabuċini u l-konvent, fi żmien ilu ħafna, xi ftit ukoll, ma kienx hemm ħafna nies joqgħod kien, saqt inbena ħafna dik mhux ħażin, ma mhux għada, però dak tinnotajna kultant ngħaddi minn hemm biex ngħaddi naħata biex nagħti il-vedu tal-Kalkara minn hemm ngħaddi. Tidher għadha knisja waħda. Kif ġara anki l-Furjan Kabuċini wkoll, il-bot miċ-ċentru tal-belt. Mela, ma nafx m'hemmx knejjes iktar fil-fatti dik l-iktar waħda. Dawk l-iktar magħrufin bħala knejjes. Issa ħanidħol daqsxejn ħaġa mmur daqsxejn lura. Il-Kalkara kellha sehem fl-assedju tal-1565. Interessanti. Isemmu il-Birgu l-Isla u posti toħta ta' madwar, la kibor mla wkoll tidħol. Imma l-Kalkara li viċina ma nafx kien ma daħlitx, jew naħseb li daħlet. Fil-fatt jien niċċajta ngħid li l-Kalkara kienet ma' iżżomm mat-torok dak iż-żmien tal-assedju l-kbir għalfejn, għax propju l-Kalkara kienet invaduta mit-torok. Għalfejn. Kienet iżommuha magħhom illa nix ma kienx tagħmel mod ieħor. Eżatt, fil-fatt, li ġara x'kien. Fl-istoria tas-Seraġini. Ħattar kienu jaqfu hemm biex lestu għall-imdina u għamlu ħabbib ma' abitanti u tantu hekk n-nisa għadhom jgħidulhom is-Seraġini ma dik storja oħra. Li niġu l-ħattat nispjegaw iktar. L-idea li ġara kien li t-torok indunaw li jekk dawna jippożizzjonaw il-kampijiet tagħhom u anka joqogħdu fuq dik li kienet l-olja tas-Santissimo Salvatur, ġifri fejn kien hemm il-Kappella tas-Salvatur, dawn ħajjiġu eżattament bidritt il-Birgu. Il-Birgu kważi jiġi taħtom. U dak kien ifisser illi jekk iridu jiġu attakkaw u anka jaraw l-affarijiet jiġifieri, kienu jaraw kollox eżatt faċċata tagħhom. Tantu hekk il-Gran Mastru Lavallett kien ordna eżattament kif induna l-ġej l-assedju l-bir biex titwaqqa l-Kappella tas-Salvatur. U l-Kappella tas-Salvatur twaqqet f'dik is-sena tal-assedju. Ħalli ma sservix bħala tarka, bħala post ta' fejn jistgħu jinħbew dawn it-torok eżatti bħala kien. U fil-fatt imbagħad reġa' nibniet wara. U dak li nistgħu ngħidu jiġifieri bħala interessanti imma fermi l-famuża leġenda li hemm marbuta magħha ma' din l-istorja tal-assedju propju jingħad illi kif intrebaħ dan l-assedju l-kbir, propju il-Gran Mastru kien mar f'din l-istess zona tas-Salvatur, eżatti Lavallett, kien mar fl-istess zona tal-Kalkara hemmhekk floli.
kien qabad ix-xabla tiegħu u daħħalha fl-art u ġiet bekk forma ta' salib. Huwa niżel għall-kub teħ hemmhekk bil-kavallieri kollha miegħu u bekk irringrazzjaw lil Alla li pratikament din l-art illi minn fuqha it-toroq kienu qed jattakkaw lill-kavallieri issa reġgħet jisa ġiet nisranija ħanejdu hekk. Konsagrata. Eżatt, reġgħet ġiet konsagrata. Dik il-leġenda kont nafhem, ma inti elaborajt ħafna. Di interessanti imma li hija leġenda, imma fil-verità ma' żmien imbena monument tagħha, ġifieri kien sar salib fuq speċi ta' kolonna li mbagħad inkiser bil-gwerra, ġifieri, imma ġifieri biex tfakkar dan l-avveniment, ġifieri hija leġenda u mhux ma nafux eżatti x'inhi l-istorja dwar. Kultant ukoll hemm ċerta verità, kif għax jista' jkun, kif għattint, li kienet okkupata mill-Ottomani li ma kienu għaddewwa tal-insara dak iż-żmien. U ir-rebħa li tat lill-Maltin u l-kavallieri, rebħa nisranija biex ngħidu hekk, La Vallet kien devallet fil-fatt. Kien ħossu bid-dmir tiegħu li jingrazzja l-mulej u x-xabla forma ta' salib. U għammek tallimna wkoll leġenda. Kull lokalità dejjem kollha xi leġenda. Unħobb insemmihom. Mela, ħanes u iktar viċin żmien tagħna. Naf li l-Kalkara hija msemmija wkoll għall-bini tad-dajjes. U xi snajja ewlenin tal-abitanti, ħafna minnha kienu f'Baklori fil-fatt. Ekku. Fil-fatt l-iktar snajja importanti tal-Kalkara. L-Kalkara għandek l-Eliqi u għandek il-baħar. Mill-inti kellek nies li kienu jaħdmu fl-Eliqi bħala bdiewa u kellek nies li kienu jaħdmu fil-baħar bħala sajjieda. Iżda kien hemm dil-famuża sena partikolari kalkariża li kienet propju il-bini tad-dajes. U kellek ukoll anki il-qaddiefa li kienu jgħixu il-Kalkara ġifieri. Din hija sena interessanti ferm u jingħad illi il-Kalkara kienet l-iktar post magħruf propju għall-bini ta' dajs tal-injame din nitkellmu sintendi. Id-dajsa Maltija. Id-dajsa Maltija, id-dajsa tradizzjonali tal-pass, il-kajjik, il-fregatina. Daw it-tip fil-fatt il-Kalkara lum il-ġurnata nsibu ħafna toroq imsemmin għal daw it-tip ta' dajjes. Din kien nistgħu ngħidula bħala is-sena tradizzjonali kalkariża li baqgħet għal diversi snin. Sfortunatament illum il-ġurnata mhux daqshekk sintendi minħabba li t-teknoloġija waslet għal diversi sviluppi fil-bini tad-dajjes stess. Mela, qed insemmu d-dajjes jien għandi ħafna nies frasi ta' hawnhekk f'moħħi biex ngħidhom, però jiena nista' ngħidu wkoll nies prominenti li ħarġu bil-Kalkara. Wieħed minnhom ħabib tiegħi, Charles Flores, li jiftaħar li huwa mill-Kalkara. Hemm l-intenzjoni li joħroġ ktieb fil-fatt fuq il-Kalkara. Ġifieri. Charles Flores huwa wieħed minn nies prominenti, però mbagħad semmejt l-Arċis of Gonzi wkoll, illi hawn min jgħidlu mibrigu, mxaċ jgħidlu bil-Kalkara. L-Arċis of Gonzi. Il-familja Gonzi kollha importanti fis-sens kemm l-Arċis of Gonzi u anke ħuħ Maestro Lorenzo Gonzi li anke kiteb l-antifona tal-Kalkara u kiteb diversi mużika importanti fil-Kalkara u anke ma' Malta kollha. Il-familja Gonzi tajjeb nippreċiża kemm il-Gonzi, Lorenzo Gonzi, eċetera, kollha twildu l-Birgu. Imma minħabba li missierhom Giuseppe Gonzi meta kien ma jiflaħx u kien marant it-tabib u t-tabib stess irrekomandalu li jmur x'imkien għall-arja, kienu ddeċidew li jmorru l-Kalkara, jgħixu l-Kalkara għall-arja. U fil-fatt pratikament Monsignor Gonzi għex ħajtu kollha għajr 3 snin ġewwa l-Kalkara. Mbagħad sar isqof u nistgħu ngħidu li baqa' jiġi għall-festa kull sena u baqa' jiġi sakemm prattikament miet. Kif għandna wkoll tappallata sew biex timbena l-Knisja. Tantu hekk anke irregala l-artu stess ta' fejn bniet il-Knisja l-ġdida. Hemm xi nies oħra prominenti hekk forsi ma semmejthomx u tissemmihom. Il-Kalkara għalkemm dejjem kienet post fejn kien hemm ħafna nies li huma modesti ħanejdu hekk, dejjem kien hemm nies importanti li jgħixu fiha. Diġà semmejt il-fatt li dejjem kien hemm l-idea li kienet waħda mal-Ingliżi ħanejdu hekk, iżda kien hemm pereżempju tajjeb insemmi pereżempju tabib Fabri li għamel żmien anke mhux biss kittieb imma anke għall-politika, politikanti ieħor kien Gianni Raimondo llum il-ġurnata insibu prattikament anke membri parlamentari minn fuq in-naħat kollha prattikament tal-Kamra li jgħixu l-Kalkara huma mill-Kalkara. Fostom il-Ministru ġew Mizzi. Kalkara mhux post ta' villaġġatura, ma kważi serħan tal-moħħ. Tal-bliet tal-viċinu għandek il-Birgu faċċati hemm differenza fi. Mela, il-ħin għaddejja qed jafas huwa pjaċir isimak, għandek ħafna xi tajt però irridu nsemmu wkoll b'aspetti oħra tal-Kalkara, il-każini tal-banda pereżempju li jagħmlu parti importanti fil-festa, il-festa u mbagħad niġu wkoll l-isport tar-regatta li nagħlqu biha fil-fatt għax hemm ħafna xi tajt, ma mhux dejjem tista' tespandi għax il-ħin u dak li hu.
Ekku. Il-Kalkara, il-festa hija xi ħaġa importanti ħafna, illum il-ġurnata tal-festa ta' San Giuseppe qed tiġi ċelebrata fit-tielet ħadd ta' Lulju għalkemm għamlet żmien twil tiġi ċelebrata fit-tieni ħadd ta' Lulju u dan kien ħareġ digrijiet interessanti. Il-kappellan kien talab li waħda mill-ewwel festi trasferiti mix-xitwa għas-sajf. Kien talabha mill-ewwel minħabba li l-Kalkara jkun hemm ħafna villeġġjanti, allura kien talab illi l-festa ssir fit-tieni ħadd ta' Lulju. Ġerament f'Lulju. Eżatt, fil-fatt issir il-festa f'Lulju. Insibu il-festija ta' San Giuseppe, insibu żewġ gażini tal-banda, wieħed ċirkolo San Giuseppe fil-Armonika Sagra Familja u liħor laqda mużikali San Giuseppe. It-tnejn huma raw il-bidu tagħhom ħafna snin ilu, wieħed minnhom fl-1897 u liħor fl-1921. U mażmien iktar quddiem fetħu anke l-banet tagħhom. Huma magħrufin bħala interessanti din tas-Sagra u tal-Malta għalfejn. Għax tas-Sagra jtellaw l-istatwa tas-Sagra Familja il-ġimgħa tal-festa u tal-Malta jtellaw l-istatwa ta' Malta rebbieħa fil-sibt tal-festa. Ġeografikament danna hemm ċertu firda f'sens tajjeb ta' għaxem ta' fuq u eżattament, ta' fuq u ta' xatt. U hekk għada sallum il-ġurnata ta' fuq u tisfel, jiġifieri ta' xatt u ta' fuq nistgħu nsejħu leti. Hija interessanti ħafna anke l-mod ta' kif issir festa. Festa ħelwa. U hawnhekk għad ħan nispiċċaw bil-sports favorit tal-Kalkariżi huwa ir-regatta. Naħseb Charles Flores kien qed jgħid li darba li fl-ma sena nsejt fl-1969 il-Kalkara għamlu rekord storja. Kisret il-rekord skolla. Minn 5 rebħu l-4 ġew l-ewwel ħallu l-palju naturalment. Palissa naturalment l-affarijiet għadhom mhux kif kienu qabel u xekk. Irridu nifhmu l-Kalkara waħed mill-iżgħar lokalitajiet u kif semmejta inti l-isports minn dejjem kien importanti fil-Kalkara. Kien post fejn kien hemm il-famuż cricket, jiġifieri sa cricket club kien hemm fil-Kalkara, illum il-ġurnata nsibu tennis club fil-Kalkara, nsibu it-tim tal-futbol tal-Kalkara li dal-aħħar qed jagħmel ammont ta' suċċessi, u nsibu il-famuża regatta li l-Kalkara hija magħrufa ħafna liha kif qed tajjeb inti għamlet snin sbieħ il-Kalkara li għamlet diversi rebħiet fosthom il-famuż meta kisret ir-rekords kollha fl-1969. Illum il-ġurnata mhix daqstant tal-kemm għamlet diversi żviluppi anke fejn jidħlu żgħażagħ. Tajjeb li ngħidu li ma' żmien kienet illum ħafna mir-regatta hija magħrufa l-iktar għal-jum il-ħelsien u l-jum tal-Vitorja. Biss għamlet żmien ir-regatta snin twal ilu li kienet issir anke fil-festi tal-Irħula u b'mod speċjali fil-Kalkara kienet għamlet żmien anke ssir għal żmien San Giuseppe u anke kunna naraw diversi dajes ukoll kienu jiġu ix-xatt tal-Kalkara jixelu il-luminarja kienu jgħidulhom kienu jixelu x-xemat fuq id-dajes tagħhom. Imma kienet issir ukoll mod antik ir-regatta fil-festa tas-Salvatur is-6 ta' Wissu li kienet festa antikissima. Nawgura l-isport Kalkariż ikompli jissaħħaħ u bil-preżenza mhux biss tal-Kalkariż imma nkomplu nagħmlu suċċessi kull fejn nistgħu. Issa nkomplu fuq l-iżvilupp li sar. Jiena Kalkara għaddi spiss minn hemm, waħda mill-postijiet li nħobb nżur. L-iżvilupp li sar għat-tajjeb għall-aħjar emigrazzjoni postijiet oħra jfittxu l-Kalkara biex. It-taħlita kif saret? Jintegraw in-nies? In-nies jintegraw bħal diversi rħul oħra ikollok nies li ġew minn diversi postijiet differenti. Ġifieri kellna Kalkariżi li emigraw ma' żmien, oħrajn li ġew lura, oħrajn li marru jgħixu ġo rħula oħra. Nistgħu nilu saru żvilupp importanti li huwa semmejna l-Esplora pereżempju, semmejna Smart City. Ġifieri daw kollha huma affarijiet li qegħdin iżidu il-popolarità tal-Kalkara. Il-fatt li l-Kalkara post kwiet, il-fatt li l-Kalkara għandek minn kollox, għandek il-baħar, għandek il-bajja Tarnella, għandek il-kampanja, għandek tant affarijiet li llum il-ġurnata tal-Kalkara hija pratikament għandek sa negozju minn kollox hemm illum il-ġurnata tal-Kalkara. Allura hija l-għożra ta' diversi nies li jiġu hemmhekk. Diversi minnhom integraw mar-raħal nistgħu ngħidu uħud speċjalment ikunu forsi barranin li m'għandhomx l-idea ta' kif aħna naħdmu bħala mod kulturali, mhux bil-forsi integraw. Jekk hux tajjeb jew għal-ħażin dik hija mistoqsija oħra. Il-progress kultant huwa rigress għalkemm mingħajr progress ċertu affarijiet mbagħad ma jsirux ukoll. Mela, wasalna biex nikkonkludu, però issemmiha tkunu mitluba ġeneralment. Programm dejjem nagħmlu hekk jien. Nista' jkun kemm jista' jkun interessanti. Kontatt li ħadd idjoma imħabba li Kalkara hija mdawra bil-baħar fil-fatt, hekk mhux imdawra ma għandha ħafna parti sewwa daħal bajja tal-Kalkara l-Irnella eċetera. U kont ħadd il-kelma baħar kemm tista' toħroġ idjomi minnha. U jiena kontatt li
bdejt bl-espressjoni, meta bnidem jiġi għal rieda jew jiskanta b'xaħat, arax għal l-bahar. Intom kemm kontu kapaċi issibu idjomi li ħorxu bil-bahar? Ma nafx ħansaqsi lilek dan għandek xaġa frasek palissa. Tal-bahar, bħalissa mux daqsek. Għet nikkonċentri iktar fuq id-dat. Nikkonċentra fuq il-konklużjoni. Għaxan ġenġi għalik. Allora, naturalment, nistana inkompli jena, jena kelli l-ħin kollu u biex noqgħod naħseb. U fintajtom jien, fintajġi fi ressaqt il-proposta jien u għallu naf. Ftit mill-li intom forsi tajtu sem. Per eżempju, kelma mar il-bahar, ġifiri, ma kienx tajjeb, ma xaħġa ħażina marret. Oħra, ħalli ħabbat il-bahar, ġifiri toqx likwida, tħabbi xasek li jemmem. Xaħġa oħra, f'bahar wieħed qegħdin, fil-fatt qed nerġa' mmur lura anke fis-żmien meta kien hawn dik il-drama ta' bahar wieħed, ħafna minna kienu jisegwa fuq permezz ta' televiżjoni. U ma toħra, għalik naqbes il-bahar, ma din fija risposta oħra għax dak li jkun jgħidu jien kollox nagħmel għalik naqbes il-bahar, da ma niftakar kienu qed jitkellmu bejt nejn min-nies, ħabib tiegħi wkoll kummarsjoni. U smajta din iċ-ċajta qallu taqbes il-bahar ma tammetaw fis-sajf. Mela dik kienet uħud minn dawk li noħorġu bħala espressjoni. U issa qabel ma nagħlqu għaliex is-soltu ndaħħal ukoll mużika ma nsejtix. Darba ħanieħu silt oħra dwar il-baħar, imma ħanieħu l-kelma jew kellha l-espressjoni sajjid ta' xewtu. Mużika ta' minuta u xi ħaġa biex tkompli sew il-programm. Il-mużika hija ta' Dominic Gallia li nħobb nisma' ħafna l-mużika tiegħu u għandi kolleġġ nisimgħuha. Mela, dik il-mużika li smajna u l-kant, naturalment, dwar il-bahar ukoll, dejjem nikkombina, dejjem nipprova naqqad is-suġġett wieħed mal-ieħor. Wasanna ċertament għall-konklużjoni, ma jiena ġerment għal il-mistieden dan kien hawnhekk nixtieq inħalli l-aħħar kelma fideh bħala ħsibijiet ġejjieni x'jara sabiħ u x'tara dak li jista' jkun aħjar. Hija mistoqsija xi waħda evokattiva, imma inħobb nisimgħu l-opinjoni sinċira ta' dak li jkun. Għax fuq kollox dal-programmi qegħdin ukoll biex servu biex nitalmu aħna u naraw Malta kemm toffri bliet u l-ħula, kemm għandna nkunu nafu fuqhom. U ma sabiħ nista' naqdu affarijiet nistgħu jistunaw. Dan kien ħalli fidejk biex indunaj xrid ngħid. Eżatti. Jiena għalfejn sabiħ għall-Kalkara. Kif semmejt l-ewwel fil-Kalkara tista' ssib minn kollox. Fis-sens hija post li huwa mdawwar bleliqi minn banda minnhom, hija post li huwa mdawwar mill-baħar minn naħa l-oħra, baħar u xtajta, ġifieri nistgħu ngħidu li fiha minn kollox, hija post li huwa mżewwaq bini antik u bini modern, bini storiku, toroq antiki u toroq li huma aktar moderni.
x'nixtieq nara aħjar fil-Kalkara, li nixtieq nara aħjar huwa li għandna diversi postijiet li semmejnihom anke llum stess fosthom il-Forti Ricasoli, il-Forti Salvatur, id-daħla tal-Kalkara fil-nifshom, li huma kollha postijiet storiċi importanti li għandhom bżonn li jsir restawr kbir fuqhom. X'ma nixtieqx nara fil-Kalkara? Ma nixtieqx li l-Kalkara tkun industrializzata. Ma nixtieqx li l-Kalkara naraw xi ċentru turistiku b'mod speċjali li huwa kollu ħwienet mimli baffarijiet li iġibu ħafna nies. Nixtieq il-Kalkara tibqa' bl-identità tagħha. Ta' raħal kwiet, kalm, tranquill, raħal li feħ minn kollox, imma raħal fejn kif semmejt tajjeb ħafna inti tiġi hemmhekk biex issarraħ il-menti u tuħu pjaċir tħares lejn veduta tant sabiħa. Rib tagħna u tantu l-bot. Fil-sessin, jiena dinem ngħid, il-kontrasti mal-bliet l-irħula tagħna, speċjalment fejn il-pajsaġġ Malti, għandna nikkurawh u għandna nserħu ftit il-menti biex ma noqgħodux newdu dempu l-istess kommerċjalizzazzjoni ta' kull raħal u kull bed li qed isir Malta. Sa jsir Malta kif qallu wieħed Ingliż, one big town, veru s-sesta kelma. U b'dawk il-sibijiet tal-mistiden tagħna dan kien brekata hawnhekk ħadd pjaċir nisimgħu nawguralu aktar studi u riċerka fuq mhux biex fuq pajjiżi ta' għax naf li jidħol fl-istorja wkoll. Nawguralek għadek żagħżugħ inti tipprometti ħafna u naf il-mistieden tiegħu inti bħala mistieden u semmija tagħna ħaddu pjaċir bil-kelma tiegħek. Tirringrazzjak ħafna. Grazzi lilek, grazzi wkoll tislima wkoll il-Kalkariżi ħbib tiegħi li għamil żmien hemmhekk nagħlem kif għandna ta' studenti l-lum kibru l-ġurnata bitfallu għadhom jgħidu li ser meta ntaw. U lilkom li segwu dan il-programm din sensiela jalla li nkun narfu ktar aħjar l-pajjiżna. Grazzi wkoll il-tekniku li kellna magħna llum l-għajnuna tiegħu Simon Grima, lilkom ukoll mill-ġdid. U nissuġġerlilkom li meta tisimgħu l-programm tisimgħuhom il-bidu għaliex hemm ħafna affarijiet titgħallem u fin-nofs imbagħad nintaqma xi ħadd li il-bidu ma lħaqtux xi tajt dik il-kelma jgħidu issa darb'oħra biex isimgħu. Niskużaw li forsi nitkellem daqsxejn hekk imma nieħu pjaċir il-programm jiġi segwit mill-bidu sal-aħħar għaliex titgħallmu intom u nitgħallem jien ukoll. Ċaw skollejlhom il-ġdid, isemmilkom.